Rachel Vella Kerer li tmexxi servizz ta' ħarsien f'dar Fraddigu inħelset minn akkużi li traskurat li tfal fl-istess dar. Dan il-każ immur lura l-aħħar tas-sena ta' 5 snin ilu, meta ta' 3 titfal marret tirrapporta lill-pulizija li l-carers f'din id-dar ma xtrawx mediċini neċessarji. Hemmhekk bdiet investigazzjoni maġisterjali b'numru ta' minuri xeħdu f'din l-inkjesta. Fil-qorti ntqal kif waħda mit-tfal xedet li Vella dejjem tat li tista' u qatt ma kienu neqsin minn iħwejjeġ u ikel. Il-qorti kkonkludiet kif il-prosekuzzjoni fallit milli tipprova l-każ u l-imputata nħelset minn kull akkuża. Żagħżugħ ta' 23 sena nżamm arrestat wara tressa l-qorti mixri li kienet iżomm m'għandu mowbajl misruq. Fil-qorti ġie spjegat kif l-imputat li m'għandu s-saqaf fuq rasu qal li l-mowbajl inxtara minn terza persuna li ġiet identifikata mill-pulizija. Intqal kif fil-passat ir-raġel ġie inqabad b'affarijiet misruqa. L-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih. Marokkien ta' 27 sena weħel 6 xhur ħabs wara li ammetta li pprova jitlaq minn Malta lejn Brussell passaport fals Taljan. Intqal kif il-Marokkin li kien arrestat fl-ajruport ġie Malta biex jistudja u skadilu l-passaport. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Joe Mifsud innutat kif bħalissa hemm madwar 250 persuna tiskontaw sentenza l-ħabs minħabba l-falsifikar tal-passaporti.